Il-ġimgħa fil odu ġiet imnedija uffiċjalment il-kampanja elettorali għall-Parlament Ewropew ta' Marlin Mizzi. Emma li hija tema tal-kampanja slogan li jirrifletti r-raġuni wara l-kandidatura ta' Mizzi. Attenda għal din it l-Prim Ministru Joseph Muscat li qal il partit Laburista u l-politika għandhom li lil Marlin Mizzi. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif Marlin Mizzi kienet l-ewwel mara li rrappreżentat il-pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Faħar il-ħidma u r-riżultati li nexila ġib fosthom it ta' tariffi minn linji tal-ajru, inizjattiva li minna gawdew miljuni ta' passiġġieri. il ministru Joseph Muscat qal il-kandidatura ta' mitzi hija ċertifikat l-poplu għandu jafda fiha. Minħa ta mar li Mizzi tkellmet dwar l-oqsma li beħsibha tindirizza hekk tkun eletta fil-Parlament Ewropew. Se naħdem ħafna fuq xoħla, xoħl importanti, kif ġaħdimt, ħan naħdem fuq nsibu soluzzjoni għall-immigrazzjoni, Se naħdem fuq l-importanza tal-edukazzjoni, infatti għandi proġett interessanti ħafna l interessa l tfal tal-primarja kolla, em, u se naħdem -na u fuq l-animali. Daw kaffariet li nafu bijom, per ovvjament il-politiku jritu kollu mal-art u deħ fuq il-polt. Dwar l-immigrazzjoni illegali mitzi għalet li temmen l nies iridu jina ta' u lajnuna f'pajizom u jkollom futur biex bek ma' jkollom xalfejn jaharbu lejl-Europa.